250 koppja ser ikunu qegħdin jieħdu sehem fil-kampanja Trobbija Pożittiva immirata sabiex tkun ta' sostenn għal familji li jħossuhom li għandhom bżonn għajnuna jew gwida ta' kif jaġixxu muliedhom speċjalment dawk adolescenti. Din il-kampanja hija kontinwazzjoni ta' kampanja mnedija s-sena l-oħra li tant intlaqet tajjeb mill-pubbliku. Fil-fatt iċ-chairperson ta' din il-kampanja Ruċi Berras spjegat li Trobbija Pożittiva se taħdem bħala proġett pilota sabiex imbagħad tkun tista' ssir fuq livell nazzjonali iktar il-qudiem. Sostniet li l-kampanja se tkun iffukata l-aktar fuq il-mezzi diġitali ewlenija fosthom Facebook kif ukoll website ġdida li saret. Nedejna wkoll Facebook page ġdida fejn din se tkun interattiva u anke se jkollna min jista' jwieġeb ġenituri bħala professjonisti għal kull mistoqsija li jkollhom huma. Intant il-Ministru Michael Falzon saħaq dwar l-importanza tal-proattività fl-isfond ta' dinja li kontinwament qed tinbidel u li konsegwenza tek qed toħloq iktar stress kemm emozzjonali u kemm fiżiku speċjalment fost adolescenti. 3 ħsibijiet prinċipali li ntejbu l-komunikazzjoni bejnietna bħala familji illi iktar minn hekk illi nifhmu lil xulxin u li ngħinu lil xulxin li mhux biss kwistjoni ta' rabta biex ngħidlek ekonomika ma ta' rabta emozjonali u dik hija xi ħaġa li żgur isservi lis-soċjetà tagħna tajjeb ħafna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.